L-ekonomija ta' pajjiżna qabdet ritmu tajjeb. Għal dan il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi meta kienet jieħu sem fil-programm One Breakfast. Ara, il-figuri li qegħdin niksbu fil-qasam tal-qgħad huma importanti ħafna l-pajjiż. Jiena il-Fitch rating rajtu fid-dettall u naħseb li wieħed mir-raġunijiet għaliex kellna rapport tajjeb ħafna kien minħabba li l-unemployment tagħna huwa fost l-inqas li jeżistu fl-Ewropa. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ kellu dan xi jgħid dwar il-proġett tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Proġetti kbar bħal pereżempju l-proġett ġdid tal-Power Station Double Force sa jżidlek l-attività ekonomika fil-pajjiż. Żied ukoll it-traħis tal-kontijiet se jkun qed jgħin ħafna lis-settur tal-manifattura. Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma li se jagħmel il dawk l-industriji iktar kompetittivi fir-rigward il-kompetituri tagħhom barra minn Malta. Fil-programm Breakfast ħasem ukoll in-negozjant Pier Fava u wkoll tkellem dwar ir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Għax inti dik hija waħda mill-fatturi li inti l-bottom line tal-business tiegħek qed teffettwah. Imma llum min jgħid fin-negozju saru jħarsu mhux lejn il-bottom line lejn it-top line. Ġifieri l-ewwel tara inti l-forecast tiegħek suma tal-beħ u mbagħad minn hemmhekk tifforecast se tagħmel. Fava għamel ukoll referenza l-investiment barrani dirett f'pajjiżna u għamel referenza wkoll għal programm ta' ċittadinanza b'investiment. Jiena nara the end result xi jkun. The end result huwa li jkun hawn bniedem li huwa xi ħadd serju, negozjant serju, ħajġi flusu lejn Malta u juża Malta bħala ħabb u dik li għandna bżonn. Kemm Kurmi u kemm Fava kienu sodisfatti wkoll bit-tbassir tal-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea.